Fetħet One Academy skola fiħdan One li jettofri għażla ta' korsijiet ta' bejn 8 u 12 ġimgħa. Bħalissem erba' korsijiet li huma miftuħin għal nies minn 13-il sena l fuq u jitrattaw suġġetti bħal huwa l-immaniġjar tal-odjo, it-tpenġija u l-pittura fuq livell bażiku avvanzat u l-fotografija. Il-proġett ta' One Academy huwa ħolma li nibtet madwar sena u nofs ilu. Ħolma li nfetaħ ċentru ta' eċċellenza ta' tagħlim b'mod partikolari fejn jidħol ix-xandir. Tkellimna mad-direttur ta' One Academy Mark Doneo li qasam magħna l-viżjoni tiegħu. L-Akkademja rridha tkun jiena pedament fejn bniedem jekk irid jitgħallem kif suppost is-science propja tagħha, hawnhekk għandu jkun il-post fejn irid jiġi. Min hawn tittibda. L-ewwel korsijiet se jibdew propju dan ix-xahar. Min huwa interessat f'dawn il-korsijiet jista' jidħol fuq is-sita One fejn tista' tinkiseb iktar informazzjoni.